Ftit tal-ġimgħat ilu ħarġet l-aħbar li minn frar li għadda il-Krexxa Ursolini ta' Taslima ma baqax jilqa' trabi sabiex jieħdu ħsiebhom 24 siegħa kuljum. Dan wara liġi li ħarġet mill-Unjoni Ewropea li tfal mit-twelid sal-età ta' 3 snin l-aħjar li jiġu mrobbija f'sistema ta' familja. Deċiżjoni li għallet sens ta' dispjaċir fost ħafna nies li minn dejjem ħabbew u ammiraw ix-xogħol imprezzabbli li kien isir u għadu jsir mis-sorijiet ma' dawn it-tfal. Ħidma ta' kważi 120 sena li matula rabbew eluf ta' tfal. Tfal li mbagħad kibru u bdew jagħtu dak li rċevew mingħand is-sorijiet lura lis-soċjetà tagħna. F'intervista fuq Net Television, Sister Michela Parnis fissret li huma minn dejjem ħadmu mal-awtoritajiet sabiex it-tfal isibu posthom lura fil-familja oriġinali tagħhom. In-nies ma kinux jafu aħna il-ħidma tagħna x'inhi qed inrabbu tfal, qed nieħdu ħsiebhom. Però at the back of all the work, ġifieri wara dak kollu li konna qegħdin nagħmlu aħna xorta konna qegħdin naħdmu eżin mal-awtoritajiet biex it-tfal dejjem isibu posthom lura fil-familja tagħhom oriġinali jew inkella fil-familji li setgħu irabbuhom huma. Dejjem hekk kien. Issa iktar minn qabel il-liġi qiegħda tenforza dan. Waqt il-programm Net Life, Sister Michela tkellmet dwar kif is-sorijiet se jkomplu jgħixu l-missjoni tagħhom u jaddattaw għar-realtajiet ġodda li qed tiffaċċjaw ta' kuljum. Konna għadna u ħanibqgħu hemmhekk, ix-xogħol tagħna ħajinbidel. Ħanagħtu servizzi oħra. Aħna ovvjament missjoni għandna appostolat u għandna dover lejn is-soċjetà li nkomplu naqdu bil-mod kif nistgħu. Spjegat kif ix-xogħol tagħhom ma kienx biss li jrabbu l-itfal iżda li jieħu wkoll lill-familja. Ngħinu l-bniedem holistikament jekk għandna tfal fit-trobbija tagħna tgħinu mhux biss titimgħu taħslu, tlibsu u tara li ma jonqsu xejn, imma tgħinu b'mod holistiku. Jiġifieri psikoloġikament, moralment, fl-edukazzjoni, fis-saħħa. Sister Michela tispjega kif xogħla jagħtiha sodisfazzjon kbir. Rabbejna daw il-eluf kollha ta' tfal li llum il-ġurnata nista' nsejħilhom tiegħi għax ħabbejthom minn qalbi, ma wellitthomx b'mod naturali, ma wellitthom minn qalbi. Da jagħtik sodisfazzjon kbir, ġifieri, speċjalment meta tarhom is-setiljati, maħbubin, għandhom il-familja tagħhom illum. Marija Franca Lanza, Net News.